Il-Papa Franġisku qed joffrilna dan it-tielet ħadd matul is-sena bħala ħadd iddedikat lill-kelma ta' Alla. Jien nistedinkom għalhekk toqgħodu attenti għas-siltiet tal-Iskrittura, mod partikulari l-ewwel qari u l-Vanġelu tal-ħadd li ġej. Fl-ewwel qari mill-ktieb ta' Neħemija l-awtur sagru jippreżentanna ċelebrazzjoni tal-liturġija tal-kelma. Il-poplu sfiduċat, forsi anki bla tama, li jinġabar jisma' l-kelma t'Alla. Kelma ħajja, kelma tant ħajja illi tqanqal id-dmugħ tal-indiema imma anki l-ferħ tal-qalb. Hija kelma illi tħejjilna biex nisimgħu il-Vanġelu ta' dan it-tielet ħadd matul is-sena. Insellmilkom u nistedinkom għal 218 il-riflessjoni 3 minuti mal-Patri. San Luqa jippreżentanna lil Ġesu fil-qalba tal-liturġija tal-kelma l-udija nhar ta' Sibt filgħodu. Ġesu jiġi mistieden jaqra silta, it-tieni qari, silta mill-ktieb tal-profeta Iżajija fejn 6 sekli qabel il-profeta kien kiteb u iddeskriva il-missjoni tiegħu. Missjoni li kellha tkun tal-Messija tant li Ġesu jaqra din il-kelma u japplika għaliha l-ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Bagħatni nniedi is-sena tal-grazzja tal-mulej. Xin Ġesu jala ir-romblu u kulħadd ħarstu fuqu. Ġesu jiddikjara b'mod solenni din il-kidba saħħet illum intom u tisimgħu. Ja kelma ħajja, kelma miktuba sekli qabel, imma kelma ħajja li sseħħ illum fil-persuna ta' Ġesu, illi jippreżenta lilu nnifsu bħala li konsagrat tal-mulej biex ikun ix-xandar tal-bxara tajba, biex ikun l-ikbar u l-isbaħ espressjoni tal-grazzja t'Alla, tal-imħabba t'Alla u tal-ħnina t'Alla għal-bnedmin. Din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. U Vanġelu li fakkarna li dik il-kelma ħajja li huwa Ġesu imiss il-qlub u joħloq dejjem reazzjoni. Tgħid il-kelma t'Alla għadha toħloq reazzjoni fil-qalb tagħna, kapaċi tnissel fina dmugħ tal-indiema minn banda imma ferħ u sens ta' ħajja mill-banda l-oħra. Mulej iftħinna qalbna dejjem għal-kelma ħajja tiegħek. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim tiegħu.